Raġel ta' 55 sena mill-Mosta tilef ħajtu f'inċident ta' traffiku f'Ħalluqa. L-inċident seħħ is-sibt tal-ħabta tal-5:45 fit-triq l-Imgired. Min tarif il-One News kiseb minn full post jirriżulta il raġel Nenu Bonavija kien ħireġ Mitsubishi pickup mill-Amiri u dar sabiex jitlaq lejn Ħalluqa. Dak il-ħin mill-istess triq minn Ħalluqa lejn il-Marsa kienet nieżla Jaguar misjuqa minn żagħżugħ ta' 19-il sena mill-Ħamrun. Għal xi raġuni seħħet ħabta bejn iż-żewġ vetturi. Mal-impatt il-pickup inqaleb fuq is-saqaf u tkaxkar għal diversi metri fejn saħansitra spiċċa ola mill-art. Tanti li mal-ħajt tal-istage li hemm faċċata tad-daħla ta' San Vincenz de Paul kien hemm il-marki tar-roti. Fortunatament dak il-ħin ma kien hemm ħadd fuq l-istage. Il-Jaguar baqgħet nieżla l-isfel mat-triq għal diversi metri oħra sakemm il-karozza ħabtet maċ-ċint li hemm fil-ġenb tat-triq u spiċċat f'nofs it-triq. Full post issejħet ambulanza madankollu Bonavija kien iċċertifikat mejjed full post filwaqt li s-sewwieq tal-Jaguar ma sofra ebda ġrieħi. Ftit ħin wara full post wasal in-neputi tal-mejjed li kienu illi identifika lill-vittma. Mal ġriet il-kelma bdew jaslu għad kbir ta' qraba ta' Bonavija illi kollha kienu taħt xokk. Full post marret ukoll il-Maġistrat Doreen Clark li qed tmexxi inkjesta bl-għajnuna ta' diversi esperti illi ħatret. L-investigazzjoni tal-Pulizija din jitmexxew mill-Pulizija mill-Lassa ta' Ħalluqa.